Inselmilkom. Illum is-Sibt 13 ta' Frar u nilqakom għal Qudiesa u Rużarju mmexxija minn Don Jimmy Bonnici. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu dwar il-miraklu ta' Ġesu li jitma' l-5,000 raġel, miraklu li huwa rrakkuntat fl-4 Evanġeli. Ġesu, kun int li taqtanna il-ġuħ u l-għaġġ spiritwali. Sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal l-Missier u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Kieku narfu li qegħdin quddiem il-preżenza ta' Alla, narfu li Alla huwa kollox, u għalhekk niddedikaw dan il-ħin biex nisimgħuh, biex inħallu il-kelma tiegħu tibdilna. Nirringrazzjawh ukoll li jersaq qrib b'diversi modi sabiex jieħu ħsieb ħajjitna. U jew nibdew għalhekk dil-Qudiesa nitolbuh ukoll jipprepara l-qalb tagħna billi jaħfrilna n-nuqqasijiet tagħna lilu li hu kollu ħniena. Inti li rid li l-Verġni Marija tkun għajnuna tal-insara mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti li rid li l-Verġni Marija tkun saħħa tal-morda Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti li rid li l-Verġni Marija tkun sultana tal-paċi, mulej ħniena. Mulej ħniena. U jħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna l-Verġni Mqazza Marija bħala eżempju ta' mħabba bla qis u ta' umiltà mill-aqwa. Għamel il-Knisja tiegħek hija tħares bħala l-preċett tal-imħabba, tingħata għal qadi tal-glorja tiegħek u tal-bnedmin, ħatkun fost il-ġnus kollha tal-art sagrament u sinjal tal-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu, Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-mulej Alla sejjaħ lill-Adam u staqsih fejn int, u dak wieġeb smajt ħossok fil-ġnien u bżajt għax jineri u nħbejt. U staqsih, min qallek li jinteri? Jaqgħu kilt mis-siġra li jien ordnajtlek li ma tikolx minna? U wieġeb Adam, il-mara li inti tajtni għal miegħi hi tatni mis-siġra u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lill-mara, x'inhu dan li għamilt? U l-mara wieġbet, is-serb għar-raqbija u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lis-serb, tal-li għamilt dan, misħut int fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi, għal zaqqek titkaxkar u trab tal-art tiekol il-jiem kollha ta' ħajtek. U jien inqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek u nisilha, u ju jisħaqlek rasek u int tisħaqlu għarqubu. U lil-mara qalilha, inkattarlek sewwa u ġieħ it-tqala tiegħek u blu ġieħ tilet it-tfal, lejn żewġek tiġbdek xewqtek u jaħkem fuqek hu. U lill-Adam qallu, talli int smajt minn kelmet il-mara u kilt mis-siġra li ordnajtlek ma tikolx minna u għedtlek la tikolx minna, misħuta l-art minħabba fik, bit-taħbit tiekol minna, il-jiem kollha ta' ħajtek, xewk u għalliq tnibbitlek u int tiekol il-ħaxix selvaġġ. Bl-araq ta' ġbienek tiekol ħobżok sakemm terġa' lura lejn l-art, għax minna int meħud, għax trapp int u fit-trapp terġa' tmur. U Adam semma lil martu Eva għax hi kienet il-ħajjin kollha. U l-mulej Alla għamel lill-Adam u l-martu ħwejjeġ tal-ġild u libbishomlhom.
U qal il-mulej Alla, ara, issa l-bniedem sar bħal wieħed minna, jara fit-tajjeb u l-ħażin, u issa x'ikun jekk imur imitt idejh u jiekol ukoll mis-siġra tal-ħajja, u jiekol u jibqa' ħaj għal dejjem. Għalhekk il-mulej Alla keċċih il-barra mill-ġnien tal-Eden biex jaħdem l-art li minna kien ittieħed. U ħareġ lill-bniedem u qiegħed il-kerubini in-naħa tal-lvant tal-ġnien tal-Eden u s-sejf tan-nar iżiġġ biex iħarsu t-triq għas-siġra tal-ħajja. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħar lill-Alla. Għas-salm minn wiġbu flimkien, mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Qabel ma twildu l-muntanji, qabel ma tnislu r-art u d-dinja, minn dejjem ta' dejjem int u Alla. Flimkien, mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Int treġġa l-bniedem lejn it-trapp u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma lik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Flimkien, mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma, huma bħal ħaxix li jinbet filgħodu. Filgħodu jwarrat u jħaddar, filgħaxija jidbil u jinxef. Flimkien, mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Għalhekk għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej, kemm ser iddum? Ħenna l-qaddejja tiegħek. Flimkien, mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dawk il-jiem peress li reġgħet inġabret kottra kbira u ma kellhomx xi jieklu, Ġesu sejjaħ id-dixxipli tiegħu u qalilhom nitħassarhom lil dawn in-nies għax ġejlhom miegħi 3 ijiem u m'għandhom xejn xi jieklu. Jekk inħallihom imorru sajmin lejn djarhom, żgur iħosshom ħażin mat-triq għax xi wħud minnhom ġew mill-bogħod. Id-dixxipli tiegħu weġbuh f'deżert bħal dan minn fejn jista' wieħed ixabba lil dawn in-nies kollha bil-ħobż. U staqsihom xi kemm għandkom ħobż? Qalulu 7. Imbagħad qal lin-nies kollha jinxteħtu bil-qiegħda fl-art, ħass 7 ħobżiet, ratti l-ħajr, qasamhom u tom lid-dixxipli tiegħu biex inewluhom lin-nies u huma newluhomlhom. U kellhom ukoll xi ftit ħut żgħir, berikom u ried li jitnewlu dawn ukoll. U kielu xebgħu u ġabru l-bċejjex li kien fadal. 7 tiqfief. U kien hemm madwar 4,000 fruħ. Mbagħad bagħthom. U minnu fih tela fuq dajsa flimkien mad-dixxipli tiegħu u mar lejn l-inħawi ta' Dalmanuta. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Qari tal-lum laqtuni żewġ mistoqsijiet. Ekku Alla hekk li kbar ġid li għamlilna huwa mhux bir-risposti li jagħtina ma bil-mistoqsijiet li permezz tagħhom su jaqlana mis-sitwazzjoni tagħna. L-ewwel mistoqsija forsi hija l-iqsar waħda fil-Bibja, dik li nsiru l-ewwel mistoqsija li nsibu fil-Ġenesi. Adam, fejn int? Fejn int hija kelma waħda fl-oriġinali jisu qed ngħidu fejnek. Dik il-kelma waħda li tgħin lill-Adam joħroġ mill-post fejn kien qiegħed jistaħba. Għaliex jekk jien hekk ngħix ħajti dejjem nistaħba dejjem bil-biża', allura mbagħad dik x'ħajja hi. Hekk forsi għall-bidu tidher mistoqsija skomda għal Adam u għal Eva,
hija skomda meta jistaqsina fejn int. Darba kien hemm rabbi li kienu daru kontrih għalaw akkuża falsa fuqu u tefgħuh il-ħabs. U min kien jieħu ħsieb il-ħabs kien jaf l-Iskrittura u lil dar rabbi qallu kif inhi din li Alla jaf kollox imur isaqsi lill-Adam fejn int, ma Alla ma jafx kollox. U dar rabbi qallu inti temmen li l-Iskrittura hija l-kelma ta' Alla li tilħaq lill-bniedem f'kull żmien u f'kull post. U dak qallu iva. Qallu Alla qiegħed isaqsi inti għandek 46 sena. Fejn int f'ħajtek? X'għamilt? Fejn wasalt? Ekku dak l-assis tal-ħabs hekk irrealizza dik il-kelma xi tfisser għalih, bidmuh f'għajnejh, hekk nidem u beda ħajja ġdida. Hekk dik il-kelma li tilħaq il-bniedem, tilħaq lili fejn jien illum, hekk twassalni għar-responsabbiltà. Għaliex il-bniedem meta jiddeċidi mbagħad li huwa sempliċement vittma u ma jħux responsabbiltà, mbagħad ma jgħix ħajtu. Hekk Adam jispiċċa moħbi. L-ewwel rid kollox, jisu Alla taħ kollox, imma qallu dik is-siġra tiekolx minnha u l-bniedem jgħid isma' jien irrid kollox. Imma mbagħad jispiċċa jitkisser meta l-bniedem jipprova jaħtaf kollox, imbagħad jibda jistħi minnu nnifsu għaliex hemm persuna oħra jien differenti minnha u nistħi minn innifsi beda jistħi. Imbagħad beda jipprova wkoll kisser il-xulxin għaliex jekk jien nipprova nkun kollox, allura anke r-relazzjoni bejn Adam u Eva jirreferi għaliha t-test li hemm ħakma mhix imħabba, mhux aħna inwiżnu lil xulxin. Hekk tiġi vjolenza fuq xulxin, iktar il-qudiem Kajjin joqtol lil Abel. Hekk ukoll ir-relazzjoni mal-art. Alla jgħidlu minħabba din il-kilba l-art tinsteħed għaliex imbagħad ir-relazzjoni mal-art ukoll tiġi ta' sfruttament u allura nkissru l-ambjent li ngħixu fih aħna stess. Hekk il-kilba ċirrid kollox tirrendina weħidna. Hekk imma Alla ma jħallinix hemm l-imħabba tiegħu, l-imħabba t'Alla staqsini fejn int. U dik il-mistoqsija ġġielni wkoll imbagħad nieħu responsabbiltà imma wkoll insib il-kuraġġ. Dik hija s-sabiħ meta jien ngħix quddiem din il-mistoqsija ta' Alla. X'hija mistoqsija ħirġa minn imħabba ta' Alla li jinteressaħ fija. Allura iva responsabbiltà tal-azzjonijiet tiegħi fuq x'qed niddeċiedi, fuq it-tajjeb u l-ħażin, imma li timlini b'kuraġġ biex nista' nimxi l quddiem, nagħmel il-pass, ngħix. It-tieni mistoqsija li laqtitnija fil-Vanġelu. Hekk f'kuntrast ma' Adam u Eva li riedu kollox, Ġesu jibda bl-attenzjoni għan-nies u jibda bil-ftit li hemm. Kemm għandkom ħobs? Ġesu jħoss għal bżonnijiet tan-nies da jekk nitlaqgħu waħedhom ħajħosshom ħażin. U jinteressaħ fihom, anke fil-bżonnijiet fiżiċi tagħhom, mhux hekk mhux biss li jgħallimhom fuq livell spiritwali, ma jinteressaħ Ġesu mill-ħajja kollha tagħna, mhux minn ħaġa waħda biss. Imma mbagħad jitlaq mill-ftit li għandna. Kemm għandkom 7? Ħanibdew bihom. Ħanibdew bihom. Mill-ftit li mbagħad taqsmu, imbagħad kollox isir possibbli. Hekk kemm isir ġid u x'hekk minn tant insara madwar id-dinja li hekk mill-ftit li għandhom it-talenti mill-ġid jinqasam u aħna ngħinu lil xulxin. Kemm missjonarji anke minn Malta stess u ġieli nisimgħu anke fuq programmi tagħna dik l-inizjattiva fejn bnew bir u għenu dak il-villaġġ, dik il-post fl-iskola li bnejna anke bis-sosten tagħna l-Maltin biex hemmhekk hemm l-edukazzjoni. Ma x'inhi jekk il-ftit tagħna it-talent ta' persuna li minn hawnhekk marret hemm, il-ġenerożità ta' dik il-familja li mill-ftit tagħha qasmet ma' pajjiż ieħor, il-ħajja hekk tasal biex kulħadd ikollu biex jiekol u biex jgħix u biex jgħix b'dinjità. Ejjew nirringrazzjaw lil Mulej għall-mistoqsijiet li għamlilna
Ekkun ħalluh ikellimna, hekk il-kelma tal-li hija għal kull żmien u għal kull post. Ħalluh isaqsina fejn int, fejn jien f'ħajti. Nħalluh jimlina iva b'soba quddiem il-ħażin li jkisser f'ħajti u fis-soċjetà. Imma nħalluh ukoll jimlina b'kuraġġ li l-mulej bl-imħabba tiegħu joħroġ l-aħjar tagħna, ir-responsabbiltà tagħna. Hekk għalhekk nibdew mill-ftit li għandna. Kemm għandkom ħobs? X'inhuma r-rigali li għandek? X'inhi dak li tista' toffri mill-limitazzjoni tiegħek bħalissa? Jekk dik toffriha bl-imħabba, taqsama ma' min il-mulej laqek miegħu, hemmhekk il-ħajja Alla sseħħ. Ma nibqgħux ngħixu mistoħbija imma nistgħu niċċelebraw is-sabiħ. Jew nirringrazzjaw lill-mulej llum għal dawn iż-żewġ mistoqsijiet. Fejn int? Kemm għandkom ħobs? Il-waqt li nirringrazzjaw lill-mulej għaliex jekk jersaq lejna anke fejn inkunu żbaljajna, jersaq lejna b'tant umli u b'mistoqsija żgħira, mhux b'akkuża imma b'xi ħaġa li taqlana minn post fejn inkunu staħbejna. Inwiresqulu għalhekk fiduċja kbira t-talbiet tagħna. Tolbu l-ewwel nett għall-Knisja u tant nixtieq nitlob illum ukoll għal tant saċerdoti sabiex hekk iwasslu din il-kelma ta' ħniena ta' Alla, speċjalment lejn dawk il-persuni li mtaqlin hekk bid-dnub tagħhom u li qegħdin jaqtaw qalbhom mill-ħniena ta' Alla. Kif nitolbu lil koll inkunu Knisja li tkun xempju sabiħ tal-imħabba kbira ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-familji kollha, għall-ġenituri, għall-edukaturi, hekk għal kull min jagħti s-sem tiegħu sabiex irawwem prinċipji, irawwem valuri. Hekk mulej għallimna kif dan nistgħu nagħmluh b'determinazzjoni, b'mod sabiħ, imma b'mod li nwasslu li dak li hu tassew, dak li jiswa tassew, speċjalment lit-tfal u ż-żgħażagħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li qed jitħabtu mal-mart, speċjalment hekk humana mulej fit-taqtijat li ngħaddu minnhom, fil-qtieħ il-qalb, fil-mistoqsijiet, fl-inċertezza. Kun magħna matul dan iż-żmien u għatina wkoll l-għajnuna tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ukoll għal dawk li bit-talenti tagħhom hekk jerfgħu qlubna l fuq b'diversi modi, tant professjonijiet, tant xogħlijiet, tant anke talenti oħrajn fl-arti. Nitolbu l-mulej biex hekk dawn jitkattru ħalli ikomplu iżejnu l-umanità tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nirringrazzjawk Missier Qaddis tad-determinazzjoni tiegħek li tkompli tieħu ħsiebna. Kompli mlina bil-fidi tagħna fik. Inti li tgħix wis-sal tagħna l dejjem ta' dejjem. Amen.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Biddel mulej f'sagrament tas-salvazzjoni dawn l-offerti li ġibnielek b'qalb ferħana f'din it-tifkira tal-Verġni Glorjuża Marija li fil-Knisja tiegħek tiddi bħala eżempju ta' qima spiritwali, ta' dik il-qima li biha aħna noffru lilna nfusna bħala sagrifiċċju qaddis li jogħġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex fil-kobor bla qis tat-tiba tiegħek inti tajt lill-Knisja Verġni il-Verġni Marija bħala eżempju ta' qima vera. I Verġni li tisma' tħaddan bil-ferħ il-kelma tiegħek, tożza f'qalbha u taħseb fuqha bejnha u bejn ruħha. Hija Verġni li titlob tfaħħar il-kobor tal-ħnina tiegħek kantiku ta' tifħir. Ħerqana titlob għajnuna għal żewġ qarajjes u qalb waħda titlob flimkien mal-Apostli kollha. Hija Verġni li tobdi tnissel iben bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u ħdejn is-salib jitħabbar li ilhom tal-poplu tal-Patt il-ġdid. Hija Verġni li toffri tidher quddiemek fit-tempju bl-ewwel imwieled tagħha u tilqa' li ħajtu joffriha b'sagrifiċċju fuq l-għoda tas-salib. Hija Verġni li tisar tistenna bla qiegħda l-qawmien mill-imwiet ta' bina u brabta sħiħa mar-rieda tiegħek tistenna l-miġġija tal-Ispirtu Santu. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħru kuntennulek qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr li jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku u l-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħen għalina lkoll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħajja tagħna f'idejn il-providenza ta' Alla u nfittxu dejjem ir-rieda tiegħu, aħna u nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Jew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi dnub tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Sa li ċċelebrajna l-misteri qaddisa tal-mejda tiegħek u tqarbilna b'devozzjoni xierqa bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nitolbuk mulej li tagħti lill-Knisja tiegħek jew tħares bla qiegħda lejn il-Verġni Mqazza li tkun imħeġġa fil-fidi, imwettqa fl-imħabba u msaħħa fit-tama tal-glorja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen.
il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Bil-berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħar lill-Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb-tagħna ħlesejna u jqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u rinti jomna li kisma talb-tagħna dak li twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna u Ġesu tiegħek frinna dnubiet neħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Om Alla. Irna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum qafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Irna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum qafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Kontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw ir-rabu misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Li Amen. malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Li Amen. malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Kontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima lik lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmu, jagħmel avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnien tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frat imbirek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija.
Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkulli trid int kif is-semek kan fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Tihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Ammen. Litanija tal-Madonna mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ella lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina. Lopalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlana l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu u għala li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kun imbierek Alla, imbierek l-sem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-sem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada l-ħadd imbagħad fid-9:30 ta' filgħodu l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Knisja ta' San Bartilmew Apostlu u l-Madonna tal-Bon Kunsill f'Ħaltarxin. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd minn fuq il-website bkids.mt. Inħeġġu l-tfal u anke l-ġenituri tagħhom biex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-ħadd. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.